Minn Marzu li għadda sal-ġurnata tal-lum saret rutina li kuljum inkunu qed nistennew aġġornament tan-numri tal-COVID-19 f'pajjiżna. Ħafna esperti mediċi qed jgħidu li l-każi għoljin ta' bħalissa ifissru li ninsabu fit-tieni mewġa. Oħrajn huma ġenwinament imħassba bis-sitwazzjoni aktar u aktar jekk din tibqa' tkarkar sax-xitwa. Iżda għall-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri min jitkellem pubblikament fuq in-numri tal-COVID skontu ikun biss qed jagħmel hekk biex jallarma. Jiena il-ħaġa li iddejjaqni hija min uħud li jippruvaw jallarmaw fejn hemm bżonn. Fil-bidu tal-pandemija, in-numri uffiċjali kienu joħorġu permezz tal-bulettin mediku mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Xarmejn Gawċi, iżda issa qed joħorġu permezz ta' aġġornamenti fuq Facebook, għalkemm l-erba' il-Ministeru ta' Chris Fern ħass li kellu joħroġ stqarrija. Intant matul il-jum staqsejna wkoll il-Ministru Ian Borch bħala l-persuna li taħtu jaqgħu l-portijiet u l-ajruporti jekk il-Gvern hux jippjana xi tip ta' restrizzjonijiet jew miżuri fid-dawl tan-numri dejjem jikbru. Nibqgħu għaddejjin bil-diskussjonijiet u hija materja li taġġorna ruħha u ikun hemm il-komunikati accordingly. Konferma li s'issa qatt m'hemm ebda pjan konkret.